Żagħżugħ inħeles minn akkużi li stupra lil ħabibtu. Il-każ imur lura għal Diċembru 2016 meta tfajla marret l-appartament taż-żagħżugħ wara li ħarġu feluq snina. Fil-qorti ħareġ li tfajla kienet ċurbana u spiċċat fis-sodda mal-akkużat. Bit-tfajla qamet filgħodu bl-ħwejjeġ u żagħżugħ qalilha sabiex tqum u titlaq qabel jiġi ħuh. Huma reġul ta' bil-qorti rat messaġġi bejn iż-żagħżugħ u tfajla. Fost il-messaġġi tfajla bagħtet liż-żagħżugħ li ħadet pjaċir ħafna fil-lejl ta' qabel. It-tfajla rrappurtat dan il-każ 3 snin wara. Iż-żagħżugħ xehed li huwa u sieħbu waslu li tfajla d-dar tagħhom. Allegatament hija neħħet il-ħwejjeġ u bdiet busu u insistiet li jkollhom xi jaqsmu. Il-Maġistrat Joseph Mifsud irrimarka li l-provi dwar l-allegat stupru kellhom ikunu fidejn il-pulizija qabel iddeċidew li jresqu l-imputat il-qorti u mhux iwedu li se jagħmlu dan waqt il-proċess. Il-Maġistrat Mifsud qal li hija irresponsabbiltà kbira li persuna titressaq il-qorti dwar allegat każ li seħħ 3 snin qabel u ma jsirx l-istħarriġ kollu. Fil-qorti komplew jitresqu aktar uffiċjali tal-pulizija li kienu jaħdmu fis-sezzjoni ta' traffiku u qed jiġu akkużati b'kompliċità fi frodi u dikjarazzjonijiet folozz. Fost dawk li tresqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello kien hemm Alexander Selar ta' 40 sena, Francis Zerafa ta' 47 sena, Alvin Dimek ta' 32 sena u Josman Muscat ta' 29 sena u ma wieġbu mhux ħatja. Ian Xwireb u Simon Xwireb ta' 33 sena u 35 sena rispettivament wieġbu mhux ħatja u baqgħu jinżammu arrestati, u għal anzjan ta' 65 sena għamel rapport fejn allega li l-mara bdituri interess fih. Ġara li l-mara qaltlu li kienet ila u l-anzjan kien konvint li hu l-missier u għalhekk beda jagħtiha bosta ċekkijiet, rigali u ħafna oġġetti oħra ta' valur li ammontaw għal aktar minn 5,000 euro. Il-koppja li allegatament għamluha tagħha għattellu l-qorti mixlija b'miżapproprjazzjoni tal-flus b'mod aggravat, peress li kien reat li seħħ għad-detriment ta' persuna vulnerabbli. Dan fil-waqt li kienu akkużati li frodaw 3 stabbilimenti għas-somma ta' inqas minn 5,000 euro. Il-prosekuzzjoni xliethom ukoll li serqu karozza tal-anzjan. Dan fil-waqt li r-raġel kien separatament mixli li kiser kundizzjonijiet ta' police bail u tal-li kien fil-pussess ta' droga eroina. Inizjalment, il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ laqat it-talba l-ħelsien mill-arrest b'depożitu u garanzija personali ta' 5,000 euro. Iżda l-Maġistrat bidlet femta u nżammu arrestati wara l-koppja kontinwament interrompewhom minkejja li kienu mwissija mill-avukati tagħhom u l-Maġistrat stess. Antoine Mallija ta' 45 sena kien meħlus minn kull akkuża mill-qorti tal-appell wara 12 sena ilu tella l-qorti fuq 5 kaxxi ta' sigaretti allegatament tal-kutrabandu. Mallija kien arrestat fl-2008 meta l-pulizija qabditu jitrasferixxi 5 kaxxi mill-karozza tiegħu għal karozza ta' sieħbu fil-Furjana. F'Lulju tal-2016 Mallija nstab ħati tal-li kien fil-pussess ta' oġġetti ta' kutrabandu u ngħata sentenza sospiża ta' 6 xhur sospiżi għal sena, flimkien ma' multa ta' 600 euro. Fi stadju tal-appell il-qorti qalet li n-natura leċta ta' dawn is-sigaretti ma kienx ippruvat u bekk ordnat li Mallija jinħeles minn kull akkuża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.